Il-kelma tal-lejja bxara tajba, għaliex tikxef, għaliex turi minu Alla u min aħna għal Alla, min aħna fajnejn Alla. Il-kelma tal-la tikxef l-istorja kollha ta' Alla mal-poplu ludi, poplu ċkejken, poplu insignifikanti, illi Alla jażlu, Alla li jażel għalhekk, jażel iż-żgħir, jażel l-imwarrab. Alla li jrid jidħol f'relazzjoni mal-poplu ludi u permezz tiegħu ma' kulħadd magħna l-kol. Bxara tajba għaliex Alla jixtieq jidħol f'relazzjoni u relazzjoni li fija jeħles lill-bniedem, li jeħles lil dan il-poplu. Infatti l-ewwel esperjenza li l-poplu ludi jagħmel ta' Alla hija esperjenza ta' ħelsien. Ma barra li jeħles lill-poplu, Alla juriħi triq biex jibqa' ħieles, biex jibqa' liberu. Ma jħallihx miexi fid-dlam imma jagħtih l-istruzzjonijiet tal-ħajja, jagħtih il-liġi tiegħu, il-kelma tiegħu li turiħ it-triq u li tagħmilu kuraġġ. Bxara tajba għaliex dan Alla kif joħroġ mill-Iskrittura Mqazza mhux sempliċement xi ħadd li qed hemm biss meta jien okej miegħu jew meta jien nirrispettah, imma joħroġ ċar li kontinwament Alla jibqa' fidejl, jibqa' faithful għall-poplu tiegħu. Anke meta l-poplu tiegħu warbu, anke meta l-poplu tiegħu għażel toroq oħrajn. Fuq kollox il-kelma tal-Alla hija bxara tajba għaliex fija naraw li fil-milja ta' żminijiet il-verb ta' Alla, l-istess kelma tal-Alla, liben ta' Alla jsir bniedem u jammar fostna. Fija naraw tassew kemm Alla u qrib u lest li jsir qrib tal-bniedem biex jolli ħdejjem il-fuq u biex jeħilsu. Alla illi saħansitra jitabba bidba tiegħu u l-ħażen tagħna. Jihdu miegħu sa fuq is-salib u hemmhekk joħroġ rebbieħ fuq id-dnub, fuq il-ħażen u fuq il-mewt. U jagħtina ħajja ġdida, ħajja offruta lilna l-kol, lil kulħadd. Tassew għalhekk il-kelma tal-Alla hija bxara tajba għax turina minn tassew u Alla u minn aħna fajnejh.